Is-27 proposta għal riforma fil-pensjonijiet imresqa minn grupp ta' strateġija se jixprunaw ix-xogħol u jiġġieldu l-faqar. Kliem l-ekonomista Gordon Cordina li stqarr li rakkomandazzjonijiet jindirizzaw l-ispiża li qed jaffaċċja pajjiżna fil-qasam tal-pensjonijiet bħalissa. Cordina jinnota 3 prinċipji fil-proposti imresqa: iżjed xogħol, iżjed tfaddil u inċentivi. L-iktar li nħoss li hemm attenzjoni importanti f'din ir-riforma hija għal fatt illi hemm inċentivi importanti biex bħala ħaddiema nkunu nistgħu inkomplu naħdmu f'impjiegi ta' kwalità tajba għal tul iktar ta' żmien. B'hekk dan ikun il-mod ta' kif nistgħu ngawdu pensjonijiet aħjar fil-futur. Isemmi kif pajjiżi barranin għażlu li jollu l-età tal-irtirar, miżura li tisforza lil min iħaddem biex jimpjega nies li huma kbar fl-età. Al kuntrarju f'pajjiżna se jkun hemm l-opportunità tal-għażla li wieħed jiddeċidi hu meta jirtira mix-xogħol. Dan ifisser li l-ħaddiema se jkollhom iċ-ċans jikkontribwixxu iżjed u jħallu impatt pożittiv fl-ekonomija. Din ir-riforma marret b'mod illi tipprova tinċentiva lil ħaddiema biex kemm jista' jkun jibqgħu fil-post tax-xogħol. U mhux biss permezz ta' dħul finanzjarju, jekk taħdem iktar ikollok pensjoni aħjar, imma anke qiegħda tirrikonoxxi l-fatt illi għal numru kbir ta' ħaddiema ma jkunx possibbli għalihom illi jibqgħu dejjem fid-dinja tax-xogħol, pereżempju min irid jistudja, pereżempju min joħroġ temporanjament mid-dinja tax-xogħol. Dawn it-tip ta' riformi se jinebħu diskussjonijiet dwar bżonn ta' taħriġ għal dawn il-ħaddiema, pjanar ta' karriera u ta' saħħa u kura fit-tul. Minn fost il-proposti tispikka dik li jkun hemm pensjoni minima nazzjonali, ħaġa li l-ekonomista Cordina jara bħala miżura kontra l-faqar. Fuq kollox, l-ekonomista Cordina jinnota li rakkomandazzjonijiet huma triq ideali għal sistema ta' pensjonijiet sostenibbli u ġusta. Tajjeb ngħidu wkoll li r-riformi jaħsbu għal diversi miżuri biex id-dħul tal-gvern jibqa' sostenibbli. B'hekk qegħdin ukoll jirrikjedu li pereżempju jiżdiedu l-ammont ta' snin ta' kontribuzzjonijiet li wieħed ikun qiegħed jagħmel ħalli effettivament mhux biss nieħdu pensjoni aħjar, imma skont kif ħaqna.